għalikom tkanta Christabelle Borg. Il-Ghasel u jien jinżlu f'wiet il-Ghasel dawk il-ġranet sbien nisa l-passiġġati jiġu għal-mistrien Prosim me Christabelle! Coca-Cola li Christabelle ċin-ċin. Ċis, inti għabawsa, importanti. Importanti, grazzi ħafna. Grazzi li. Issa tajba li l-ek u koll. Sejja, ejja, fejsa taħrabli. Important. Kif għana Christabelle kolla? Tajba, grazzi, tajba. Isma, inti għandek ek xie collections, ek tħobb ġemma xaħġa għole? Għajt. Għandek. U hija, nħobb nġemma zraben. Għatmar mejt wieħed, promise. Ma vera? Mindu kon zaħra. U ankek ma jqpax iġik voldiri. Għatmar mejt. Bis-serjetà. Forsi nati, xifti. Għara xbatti għadan dal-mami, storage. U d-dar tijak minn jaffu fħatkun bil-storage. Mux nħalliju għat il-mami. Li ma nifis nħalliju għat il-mami. Simpatika bes. Inkella ma timmissjanix u nħalli la xie affarijiet minn tijaj. Inkella ma teqpax collection u koll. Imma teqbna il-collection tużal l-inqas. U len uża. Grazzi ħafna. Il-Christabelle, ovvjament il-Christabelle sankun għedin nintaqaw maħħa aktar tartu koll. Kompu batu l-SMSs fuq 5061